Grazie ħbieb, bonġu, bonġu lilkom, bonġu Prim-Ministru. Ippermettu li nibda b'kelma waħda, x'differenza. X'differenza din il-laqa, x'differenza din il-konferenza ġenerali annwali mal-laqat li jagħmel ħaddieħor fejn lanqas jista' jżomm lill-membri parlamentari tiegħu imqar ma' qudien flimkien. X'differenza u nħares lejkom li ġejtu eletti l-bieraħ fl-eżekuttiv, kemm jinkburija b'kull waħda u b'kull wieħed minnkom. Inħares lejkom u narakom żar akbar fleta, esperjenza, dem ġdid, enerġija, lealtà u dik hija l-iktar ħaġa importanti. Għandna tim li jkompli jsaħħaħ l-enerġija, il-viżjoni u d-determinazzjoni ta' dan il-partit. Għal darb'oħra, grazzi u naħdmu flimkien issa fil-xhur u fis-snin li ġejjin. Għaliex qiegħda nagħmel dan il-paragun? Għaliex din kienet konferenza ġenerali annwali fejn ħafna minnkom stajtu tesperjenzaw ħafna ħsibijiet differenti. Tajna spazju li l-kulħadd iwassal l-idejat u l-opinjonijiet tiegħu. Rajna nies ġodda li qatt qabel ma konna rajna jitkellmu f'konferenzi ġenerali annwali tal-Partit Laburista. U hemmhekk nagħmel il-paragun għaliex naf bil-laqat li jagħmel ħaddieħor fejn l-anewlini tagħhom ta' dawn il-laqat huwa kemm jista' jkun jagħmlu ħsara lil pajjiżna. U l-unika tattika li fadlilhom, l-unika tattika li qed jużaw hija dik: jagħmlu ħsara lil Malta tagħna u ma jiddejqux jikdbu. Ma nafx kemm minnkom segwew anke l-bieraħ. Jiena kont f'dibattitu ftit ilu ma kollega tiegħi minnaħa tal-Partit Nazzjonalista. Waqt dan id-dibattitu, Roberta Metzola ma ddejqet xejn tikdeb fuq il-Ministru Elena Dalli. Il-Ministru Elena Dalli dak il-ħin ċemplet. Imissa ħarġet il-konferma MP Ungeris li iżeffen fin-nofs ta' parsi keċċa lill-Ministru Elena Dalli mill-uffiċċju tagħha, igiddeb għal kollox dak li qalet l-MP tal-Partit Nazzjonalista. U għalfejn qed inżemmi dan? Għaliex sfortunatament esperjenzajt ġimgħa oħra fejn l-MPs tal-Partit Nazzjonalista kompetizzjoni bejniethom ta' min se jagħmel l-iktar ħsara lil pajjiżna. Dawn ma jieqfu quddiem xejn. Jienu sħabi qed nara lil Marlina hawnhekk, ma naf flimkien Alfred. Nesperjenzaw dan kollu kull ġimgħa. Issa qed jinteressawhom ħafna delegazzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Għaliex li jġibu delegazzjoni Malta waħda tnejn għan-Nazzjonalisti ma kinux biżejjed. Issa xebgħu jinbuttaw biex iġibu delegazzjoni oħra. U aħna ngħidulhom mela le, ejjew, ġibu delegazzjoni l-oħra. Però ħankun ċara, ħassibu lili. Se ssibu lili u lill-MPs tal-Partit Laburista, se ssibu lil kull wieħed u waħda hawn ġew, se ssibu lil kull membru ta' dan il-partit, kull min għandu għal qalbu l-pajjiżna. Niddependu b'saħħitna kollha lil Malta. Fuq kollox, in-nies lill-Partit Nazzjonalista issa drawh. Issa drajna x'issarfu, l-aġenda tagħkom nafuha ċara. U fuq kollox nafu kemm ma tieqfu quddiem xejn u kemm tridu tagħmlu alleanzi ma' min irid jagħmel ħsara lil pajjiżna. Imma n-nies jafu jiġġudikaw. U jiena ngħid in-nies ir-risposta hija jtuha. Però se jtuha f'Mejju tas-sena d-dieħla fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Issa x'in ir-realtà? U nitlobkom saqsu naqra lilkom infuskom. Dal-Partit Nazzjonalista, what does it stand for? Adrian Delija, x'inhu huma l-valuri tiegħu? Għaliex bir-rispett kollu, jiena qed nara Partit Nazzjonalista mitluf, mingħajr viżjoni, enerġija ta' xejn, jippruvaw jaraw kif se jippruvaw x'ħadd qal lishom jigsaw puzzle, jaqdu l-jigsaw puzzle flimkien, forsi ma tafx kif xi darba jirnexxilhom. X'qal lilna Adrian Delija l-aħħar ġimgħa? Adrian Delija
ma jridx jgħid le għall-vjolenza domestika. Adrian D'Elia jgħidilna li fl-ewwel mit-jum tal-gvern tiegħu ineħħi l-liġi tal-IVF. Politiku dan. Politiku li suppost jirrappreżenta lin-nies. Jien għalija taf minnu politiku? Għalija l-politiku huwa dak li jifhem it-tbatija tan-nies, li jifhem it-tbatija tan-nies wara l-bib tad-dar tagħhom fejn ikollok mara jew raġel vittmi ta' vjolenza domestika bit-tfal tagħhom ibatu, jew fejn ikollok koppja tibki kuljum għaliex ma jistax ikollhom it-tfal. Imma l-Partit Nazzjonalista x'jagħmel? Partit Nazzjonalista jdawwar wiċċu għal dawn in-nies. Ara aħna differenti. Aħna meta naraw xi ħadd li għandu bżonn lajnuna ntuħ idejna. Mhux naqogħdu ngħidulu ta' kemm nuri solidarjetà miegħek għax bis-solidarjetà ma tagħmel xejn. Intuħ idejna u ngħinuh iqum fuq saqajk. Dik id-differenza. Fuq l-IVF. Ħankun onesta magħkom, mela għalhekk kelli l-mistoqsijiet tiegħi. U tgħid kemm staqsejt u tgħid kemm dejjaqt nies naħseb insaqsi l-hemm u l-hawn għax jiena waħda minn dawk li nkun irrid nistaqsi ħafna. Imma tkellimt. Tkellimt ma' min għadda mitbatija ta' trattament, ma' min wara trattament twil bil-konsegwenzi kollha li jġib miegħu dak it-trattament imur fil-klinika bit-tama li jgħidulu li ħajkollu riżultat pożittiv. U minn flok għal darba 2, 3, 4, 5 darbiet dejjem jgħidulhom li m'għandhomx ċans. U jiena omm għandi żewġ titfal. U ħossni fortunata li għandi żewġ titfal. Wieħed għandu 4 snin u l-ieħor għandu sentej. U bħal minnu ġenitur għaw ġew għejduli x'inhi l-isbaħ ħaġa f'ħajjitkom jekkux dik it-tbissima ta' dawk it-tfal. U min jien biex inċaħħad lil xi ħadd milli gawdi it-tbissima ta' uliedu. Min jien jien. U x'inhi t-tattika li fadlilhom tal-Partit Nazzjonalista? L-unika tattika li fadlilhom li jduru kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat, li jduru kontra Martu, li jduru kontra dik il-familja u li jduru kontra il-Gvern Laburista. U minn hawn ngħidilkom, m'intomx qed idduru wara ħbiss, qed idduru kontra kull wieħed u waħda minna, għaliex aħna wara dak il-Prim Ministru ma qudin grupp wieħed b'saħħtu. Imma fir-realtà mbagħad wara kontra min qed niduru. Qed niduru kontra pajjiżna ta', qed niduru kontra Malta, qed niduru kontra ċ-ċittadini tagħna, kontra t-tfal tagħna. Għaliex jiena dejjem tallimt. Il-politiċi jiġu jmorru. Adrian D'Elia u sħabu jiġu u jmorru. Imma Malta tagħna qedaw tibqa' hawn u wlieda ħajjibqgħu hawn u jridu jgawdu l-frott tagħha. Imma il-poplu jaf x'inhi l-għażla quddiemu, jaf min iridlu l-ġid. U jiena nemmen li jara fina l-unika moviment li jista' verament ikompli jirriforma ruħu jirriforma lil dan il-pajjiż. U ħafna minnkom kbirtu f'dan il-partit bħali. Oħrajn ġejtu issa u l-qajniekom u nibqgħu nilqgħu aktar nies li jiġu magħna. U kollha kemm intom tafu kemm ħdimna biex wasalna hawnhekk. U kollha kemm intom tafu kemm fadlilna x'naħdmu. U ma nridu u ma nistgħu inħallu lil ħadd iħodd dak li bnejna. Għalhekk irridu nibqgħu sodi biex naċċertaw ruħna li nkomplu nwasslu politika ta' viżjoni għal dan il-pajjiż u għal uliedna. Issa tafu kemm il-darba ġejt quddiemkom u nsistejt li għamilna ħafna tajjeb imma fadlilna ħafna aktar x'namlu. U kemm il-darba nsistejt li ma rridux niddejqu nammettu fejn inkunu żbaljajna għaliex dan aħna kapaċi nagħmluh mhux bħal ħadd ieħor. Għalhekk meta nara li l-pajjiżi u ismu jitkaxkar fit-tajn nirrabja u nirrabja mhux ftit, nirrabja x'naf li din il-Malta li ma narafx jien, ma narafx jien din il-Malta f'dak li huma jiddeskrivu u kull wieħed waħda minnkom jafu l-Malta li ngħixu fiha. Malta fejn rajna żieda fl-impjiegi, tkabbir ekonomiku bla preċedent, finanzi pubbliċi b'saħħithom. Malta li ħadet deċiżjonijiet biex tqajjem lill-anzjani, lill-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lill-istudenti u lill-familji fuq saqajhom. Dik il-Malta li nafu aħna. Apparti t-tisħiħ ekonomiku llum il-ġurnata din nitkellmu fuq Malta tagħda. U jiena nara tliet pilastri ewlenin. Nara l-ambjent, nara kwalità ta' ħajja aħjar
u nara l-edukazzjoni fuq kollox. U nemmen li dan huwa gvern li għandu kuxjenza dejjem tikber ambientali. Partit Nazzjonalista jħobb inniżel in-nies fit-toroq biex jipprotesta dwar l-ambjent. Imma mbagħad konvenjentement jinsa li pereżempju ta' medda ta' art agrikola għall-iżvilupp meta lanqas biss kellhom bżonn fabbriki. Dik hija l-kuxjenza ambjentali tal-Partit Nazzjonalista. Imma jiena nemmen li Malta tal-futur irid ikollha żvilupp bil-aqal u sostenibbli, irid ikollha kwalità ta' arja aħjar, irid tkun Malta fejn innatfu l-kampanja u l-ibħra tagħna. Irridu nofru kwalità ta' ħajja aħjar, ħafna minnkom għandkom lilulietkom, jew illuliet ulietkom. U naħseb l-iktar ħaġa li tieħdu gost, jekk jirnexxielkom toħorġu bit-tfal jew bin-neputijiet tagħkom fil-kampanja u tgawdu l-kampanja sabiħa. Ejja naċċertaw ruħna li jkollna il-ħin biex il-familji tagħna jistgħu jgawdu l-ħin ma' uliedhom u l-post fejn il-familji tagħna jistgħu jgawdu lilulietkom. U fuq kollox rridu naċċertaw ruħna li jkollna edukazzjoni b'saħħitha li tagħti importanza lill-innovazzjoni, lill-riċerka u l-iżvilupp. Għaliex jien irrid nara impjiegi li jħallsu tajjeb pajjiżi għal Maltin stess. Imma fuq kollox rridu. Irridu Malta b'saħħitha fejn uliedi u uliedkom ikomplu iħossuhom gburin b'din il-gżira tagħna. Għaliex wara kollox għalmin qegħdin naħdmu. Jiena ngħid ħadd ħlief għal uliedna għax il-min għandna eżess minnhom. Ommi tgħid u naħseb ħafna minnkom li għandhom in-neputijiet se jaqblu magħha. L-uniċi nies li tista' tħobb daqs uliedek huma n-neputijiet tiegħek. U għalhekk Malta tagħna tgħadha għax inħobbu lil uliedna daqs uliet uliedna. Għax irridu li nħallulhom pajjiż ħafna aħjar milli sibnieh. Għaliex aħna mhux se nieqfu minuta waħda biex inkunu ċerti li ntuhom Malta aħjar milli hi llum. Għaliex dan il-partit, għaliex aħna m'aħniex biss il-politiċi tal-lum imma naħsbu fil-pajjiż u ċ-ċittadini tagħna u rridu nwittu triq għall-politiċi tagħna biex inħallulhom pajjiż aħjar milli sibnieh. Grazzi.